Daqs kem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne jinħamarriġ jizda joġobni li herġaluna nitri ħazina u jibda Atuni widen u ersu leha isimo lehni u tihdurru hatnamel makum li yibqal dejjem dini meħabti skont il-wedin Swani l-firi min għajr l-emin ifidi mejtha bla frott fismin nejxu il-kelma għax f'gid bassarraf jek ninqdew miha min għajr twemmin Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dal-sagrifiċċju tal-Quddisa għal-Roħ Sofi Korser. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri għaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Atina li niċċelebraw sewwa il-misteru tal-passjoni tal-mulej biex jistħoqilna naqilow il-maħfra tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Isimgħuni Gżejjer, għatuni widen popli mbeda. Il-mulej mill-ġuf sejjaħli, mill-ġewwini ta' ommi ftakar fismi. Għamilli f'ommi xapla misnuna taħt id-del ta' idu ħbieni. Għamel minni vleġġa maħtura fil-barzakka tiegħu ħbieni. U qalli, Iżrael, int il-qaddej tiegħi, bik jiena nkun infaħħar, għax jienet għal xejn inkeddejt u fix-xejn ħlejt saħħti, imma fidejn il-mulej il-kawża tiegħi u l-ħlas tiegħi għand il-mulej Alla tiegħi. Issa tkellem il-mulej li min ġu f'ommi għamilni għaddej tiegħu biex għandu irreġġa lura l-Ġakob u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid. Għax jien kont infaħħar f'għajnejn il-mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi u qalli tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem it-tribut ta' Ġakob u treġġa' lura il-fdal ta' Iżrael. Jien nagħmel minnek dawla għall-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art tinfirex. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjalum ngħidu flimkien. Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fik mulej jien nistken, ma jkolli qatt għax ninfixel. Għal-ġustizzja tiegħek salvani u ħarisni. Għatini widen u fittex jeħlisni, ngħidu flimkien.
mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Kun sur ta' kenna lija, int wiet li tiġi dejjem is-salvani, għax blata u fortizza inti għalija. Alla tiegħi ħarisni minit il-ħażin ngħidu flimkien. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Għax inti sit it-tama tiegħi. Mulej inti il-fiduċja tiegħi sa minn żożiti. Fuqek serraħt sa minn twelidi, sa minn ġu fommi inti ħatni ngħidu flimkien. Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Il-jum kollu l-emejjel tal-għajnuna tiegħek, għalkemm jien stess ma nafx kif noddhom. U Alla, sa minn żożiti inti għallimtni u jien sissa għadni inxandar eġubijietek ngħidu flimkien. Il-ġustizzja tiegħek. Inqumu bil-wifqa. Islim għalik sultan tagħna, inti qatt għar-rieda ta' missierek, ħaduk biex isalbuk bħal ħarruf ġwejjed għall-qatla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, waqt li kien fil-mejda mad-dixxiepli tiegħu, Ġesu ħass ruħu titħawwad u stqar bil-miftuħ. Tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jitradini. Id-dixxiepli qabdu jħarsu lejn xulxin ma jafux għal min qal hekk. Wieħed mid-dixxiepli tiegħu, dak li Ġesu kien iħobb, kien ma' ġenbu fuq il-mejda brasu ma' sider Ġesu. Xmum Pietru għamillu sinjal u staqsih, għal min qiegħed jgħid. Dak kif kien minn dut hekk fuq sider Ġesu staqsih, min hu mulej? Wieġbu Ġesu, dak li għalih sembil din il-loqma ħobs fil-platt u natijielu. Imbagħad bil-biċċa ħobs qabada u tal il-Ġuda ta' Xmun l-Iskarjota. Ġuda ħa il-biċċa ħobs u daħal fih ix-xitan. Qallu Ġesu, dak li se tagħmel għamlu u ddumx. Imbagħad ħadd minn dawk li kienu fuq il-mejda ma kien jaf għalfejn qallu hekk. Billi Ġuda kien il-kaxxier, xi wħud stħajlu lil Ġesu jgħidlu mur jixtri dak li neħtieġu għall-festa, jew biex imur jagħti xi ħaġa lill-foqra. Dak wara li ħa il-biċċa ħobs minnu fih ħareġ il-barra. Kien bil-lejl. Kif ħareġ Ġuda, Ġesu qal, bin il-bniedem huwa jglorifikat issa u permezz tiegħu huwa jglorifikat Alla. Jekk Alla huwa glorifikat permezz ta' bin il-bniedem, Alla wkoll permezz tiegħu innifsu għad jigglorifika lilu u dawlaqt jigglorifikah. U liedi, ftit ieħor se ndum magħkom, intom tfittxuni u bħalma għedt lil-Lut hekk ukoll ngħid issa lilkom. Fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Qallu Xmun Pietru, fejn sejjer mulej? U Ġesu wieġbu, fejn sejjer jien inta issa ma tistax tiġi miegħi, imma tiġi warajja aktar tard. Qallu Pietru, għaliex mulej ma nistax niġi miegħek issa, għalik jien nagħti ħajti. Wieġbu Ġesu, int tagħti ħajtek għalija? Tassew ngħidlek li s-serduq ma jkunx idden qabel ma tkun ċħatni 3 darbiet. Il-kelma tal-mulej.
Il-Vanġelu jurina li Ġesu jitħawwat għax iħoss tassew it-toqol ta' tradiment. Imma jaf li dan għandu jseħħ f'ħajtu. Interessanti dawn id-dettalji fl-irqaqat kollha li jgħidilna Ġwanni. Minu jistaqsih Ġwanni lil Ġesu dak li ħejtradik. U ma jgħidx quddiem kulħadd, ma jikxfux lil Ġuda, imma jagħmel biss il-ġest ibil idejh, ibil il-biċċa ħobs fil-platt u jagħtijielu. Imma dan huwa eżjes. Infatti meta jgħidlu lil Ġuda mur għamel dak li għandek tagħmel malajr, wettqu, għax din hija r-rieda tal-Missier li jiena niġi jittradowt. Hawn jien ħanibda permezz tal-ikla tal-aħħar ċena, il-mulej jibda bil-mod il-mod jagħti ħajtu lilna. Dik il-biċċa ħobs li jagħti lil Ġuda hija biċċa mill-ħajja tiegħu li hu jagħti lil kull wieħed u waħda minna. Imma ma jxandarx id-dnub tiegħu Ġesu. Pietru iwa jgħidlu quddiem kulħadd, quddiem sħabu. Ħadd ittradini. Jien nagħti ħajti għalejk. U din hija eżjes il-ħajja tagħna. Kemm drabi aħna anke hawnhekk fl-Ewkaristija Ġesu jaqbad biċċa lilu nnifsu u jmantnina. U forsi jien naħsibni li jien aħjar minn ħadd ieħor għax immur il-Knisja kuljum. Imma mbagħad jien ukoll nasal biex nittradixxi l-mulej. U l-mulej jibqa' jagħti ħajtu għalija biex jien nintebaħ kemm hu iħobbni. Mhux jien x'ħan nagħmel għal Alla, imma x'għamel il-mulej Alla għalija. Dan hu li jibdilna eżjes. Aktar ma aħna induqu l-imħabba ta' Alla, allura l-imħabba ta' Alla tibdilna. Għax sakemm ngħid jien imma jien qed immur il-Knisja u nibda nara ħajti u naqra punt ma' kull kmandament, jiena nitlob, jiena nsum, jiena hekk, jiena nagħmel karità, jien ma nagħmilx ma qtilt il-ħadd. Fiċ-ċentru minn hemm f'ħajtek huwa jien. Din il-ġimgħa mqazza eżjes turina verament fejn jasal il-bniedem u fejn jasal Alla għall-bniedem. Jekk tinnutaw kull ġest ta' Kristu jissupera kull ġest li jagħmlu id-dixxiepli, kull ġest li jagħmlu n-nies li sejrin naqraw f'dawn il-Vanġeli hekk sbieħ f'ta' din il-ġimgħa mqazza. Ħaġa waħda rridu niftakru eżjes. Li meta jien ninqata' minn Kristu mhux biss qed nitlef u għalhekk nintilef ninqata' mill-imħabba tiegħu. L-imħabba ta' Kristu tibqa' fuqi, imma jien qed inwarraba. U kull meta jien nagħti dari lil Alla f'ħajti, jien insib ruħi fid-dlam. Ġuda joħroġ, jinqata'
u joħroġ minn dik il-kamra fejn Kristu qed juri l-imħabba tiegħu, iċ-ċenaklu. U Ġwanni l-Evanġelista hija l-iqsar sentenza li għandna fil-Bibja. Żewġ kelmiet. Kien bil-lejl. Jew nitolbu l-għajnuna ta' Alla biex qatt ma nsibu ruħna fil-lejl. U jekk dan jiġri, nintebħu tassew li aħna maħluqin għad-dawl u mhux għad-dlam. U allura mid-dalma tiegħek dur u wersaq għand Kristu ħatirċievi id-dawl tiegħu. Għal kull bniedem Alla għandu pjan ta' għena u salvazzjoni. Ejjew nafdaw fih, nitolbuh u ngħidulu b'umiltà, salvana int mulej, salvana int mulej. Fi Kristu int ħabbejtna għall-aħħar, mulej, ejn lill-komunitajiet insara tagħna biex huma wkoll ikunu xhieda tal-imħabba tiegħek li deret fi Kristu msallab, nitolbu. Mulej, inti titlobna biex naqduk b'imħabba, imma ħafna drabi aħna nippreferu li jinkunu moqdija aktar milli naqdu. Bijet mill-qalb ta' kull bniedem ilaġġ għal poter, għal ħakma li jwassal biss biex jeqret il-paċi tal-bniedem. Nitolbu. Fil-leħen tal-fqir, tal-batut, tal-marit, inti mulej issemmalna il-leħen tiegħek. Għamel li aħna indawru wiċċna lejk u ninżlu biex inteffu il-ġrieħi tiegħek f'ħutna. Nitolbu. Mulej int f'kull Ewkaristija taqsam għalina il-ħobs tal-ħajja. Għamel li aħna ngħixu bik u għalik. Nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. U Alla missirna la tħallix lejn id-dnubiet tagħna imma lejn l-imħabba ta' Kristu ibnek li wassaltu biex imut għalina fuq is-salib u li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Henna lina mulej, henna lina, henna lina mulej, henna lina. Lek mulej nollu na ismana, għalix fiki tamajna fin-niket. Henna lina mulej, henna lina. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares bisliem mulej lejn is-sagrifiċċju li l-familja tiegħek se toffrilek bħalma inti tagħtina sehem mid-doni għad-disa tiegħek. Hekk ukoll għamel li naslu għal milja kollha tagħhom bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna
li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristus jedna. Waslu il-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li bijek ibnek salvana u il-qawmien glorjus tiegħu mill-imwiet. Jiem li fihom issir il-ħerba fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakru il-misteru tal-fidwa tagħna fi Kristu Ġesu Siedna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin flimkien ma tagħhom nitolbuk ilqa' it-tifħir tagħna waqt li magħhom intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tar id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġarad il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jxirrit għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tijek nħallilkom isliem, natikom isliem tijaj, la tħarjex lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek, għatija isliem u laqda li jintrit fija, jint li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Senatikom kmane damen l-ġdid li tħobbu l-Alla u li l-xulxin min dan jarfukom li l-kolin tom tijaj jek tħobbu l-Ahwa kif ħabejtkom waslet is-sija missir qaddis biex inti seba li benetijek għax din il-ħajja li jarfu l-kol ilek biex dawk li tajtni jiexu il-kol miħek jissir qaddis ħarisom fismek dawk li nittajtni nitlok għalihom kif intbatlili hekini batlilom għaxin ħabbejtom kif ħabbejtni u għal daw kolla li jemnu fiha kif inti fija u jina fik eku ma jkunu ħaġa waħda fina biex il-ferħ tagħhom ma jispiċċaqat. Nitolbu. U Alla li tista' kollox
Aħna ħadna l-ikel tas-salvazzjoni tagħna. Għal ħnina tiegħek wassalna fil-ħajja ta' dejjem bis-saħħa ta' dan is-sagrament qaddis li ridtu ikun lejxien tagħna f'din l-art bi Kristu sjedna. Nagħmlilkom appell biex min għandu xi buqari id-dar jipprova iġibhomna sal-lejla biex nużawhom għall-artal tal-adorazzjoni kif ukoll għandna bżonn il-weraq tal-Belladonna. Fakkarkom imbagħad li għada fil-għaxija fis-sitta sejrin nagħmlu il-penitenzjali, ċelebrazzjoni li fija nistgħu ilkoll nirċievu is-sagrament tal-qrar bit-tħejjija għal festi tal-Eid. Nitlobkom biex ma tħallux il-qrar għall-aħħar minuti. Għalhekk sejrin nagħmlu anke din iċ-ċelebrazzjoni flimkien, kun hawn diversi saċerdoti. X'imbagħad waqt il-funzjonijiet is-saċerdoti jridu jieħdu sehem fil-funzjoni u allura ma jkunux jistgħu joqogħdu iqarru fil-konfessjonar. Għalhekk inħeġġiġkom biex tiġu għada fis-sitta ta' filgħaxija. Jew ngħidu flimkien it-tliet Ava Marijiet lill-Omna Marija, nitolbuha hekk tagħtina s-sentimenti tagħha, il-qawwa u l-kapaċità li nirriflettu u nżommu ħarsitna fuq bina Ġesu li għalina jagħti ħajtu. Meta Luqa jgħid Marija kienet tos f'qalba dawn il-ġrajiet kollha, jifieri Marija tos f'qalba kull ġest ta' mħabba li jagħmel il-mulej għalina. Ejjew nitolbuha hekk biex teħna propju f'dejn il-ġimgħa mqazza biex aħna wkoll nirriflettu u nżommu fuqna l-imħabba ta' Alla. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Wieqfa kienet imbikkiha, l-om ħdejn bina fid-batiha, fuq salibi mid-den. Ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak li mrar blu ġieħ mitmuha, nifet sejf il-jiem.